Min kapaċi jżomm in-nifs jew jodos biċ-ċilindri jista' jgħidlek li taħt il-baħar hemm dinja oħra. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn id-dinja ta' taħt il-baħar u lejn l-ismijiet tal-ħut, grazzi lil Arnold Xiberras. L-ismijiet tal-ħut f'Malta li għandhom interessanti hija li għandna lokalitajiet differenti f'Malta li ħut insibuhom l-istess ħuta insibuha b'ismijiet differenti. U l-iktar interessanti hija li kull ħuta tista' tgħid għandha isem Malti, jekk ma tkunx xi speċi riċenti jew introdotta, u l-meravilja hija wkoll li l-istess speċi ta' ħuta immanda daqsijiet differenti intu ismijiet differenti. Pereżempju, ħanagħti eżempju klassiku ħansemmi eżempji ta' ħut komuni. Mela, għandek il-ħuta li ngħidula l-mulet komuni fix-xtut Maltin sewwa, meta tkun żgħira ħafna ngħidula bubinu. Mbagħad issir bubin, mbagħad issir mulet, u mbagħad issir kaplat. Dik hija l-istess ħuta sewwa. Għandek ix-xilpa li l-ewwel ngħidula żinga, u mbagħad ngħidula żibġa, u mbagħad ngħidula gerwiela, u mbagħad ngħidula xilpa. Din hija l-istess ħuta, l-istess speċi, daqsijiet differenti. Li l-ħut Maltin għandhom ismijiet ta' nisel sqalli jagħmel sens ħafna. Irdu niftakru li il-Maltin jaqsmu l-ibħra ta' Malta, alla volja bil-liġi għandna 25 mil, però jaqsmu l-ibħra ta' Malta mal-Isqallin, mat-Tunezini u xi kultant mal-Libjani. U allura l-isem ikollu l-istess fattur. Sawa, da bħalma fil-lingwa tagħna għandna ħafna affarijiet imnislin mill-Ingliż, mit-Taljan għax konna taħdaw il-kolonji, bl-istess mod il-ħut ħafna drabi peress li kien hemm kuntatt ta' merkanzija ma' Malta ma' Sqallija u hekk ħafna drabi nieħdu l-isem tagħhom u l-isem tagħhom inneħħulu dik il-qagħda li jagħmlu Sqalli u ntuħ dak l-istil aħra xarbi Malti li jagħmel l-isem Malti. Il-ħuta ħafna drabi hemm minnhom li jispjegaw jew il-qagħda tiegħu jew l-aġir. Nagħti eżempju li qed jiġini fuq moħħi il-mazzun. Alright? Mazzun ġejja mill-mazzare li toqtol u fl-istess ħin hija wisq ċara li għandna tendenza anke fejn idħlu wielu idjomi xi ħadd li jibla kollox, mhux bħala kellem manka tgħidlu xi ħaġa u jiblaħħa, ngħidulu mazzun tibla kollox, mazzun. Għarfi għax din hija ħuta, titfalax titfala qudiemha, kif taraħħa nieżla plupp tiblaħħa. Ġifieri dak huwa wieħed mill-ismijiet li jispjega l-aġir tal-ħuta. Sewwa, u mbagħad għandna minnhom ngħidulhom fanfri għax iħobb jixxowja. Sewwa kif jara xi ħaġa tleq jew bejnietu. Sewwa iċ-ċawla għax iċ-ċawla tqabbilha il-mod kif iġġibruha hija sewda, tqabbilha mal-asfur maċ-ċawla. Sewwa, hemm ħafna affarijiet li nassoċjawha jew man-nimal terrestrali tal-art jew inkella fuq aġir li jagħmel u tiskanta s-sajjieda waqt il-ħin tagħhom kemm jinnotaw dawn l-affarijiet, jiġifieri l-aqwa osservazzjonijiet qegħdin għand is-sajjieda mhux għand nies akademiċi. Il-Malti huwa li jagħti l-identità lil din biċċa ġabla f'nofs ta' baħar. Sewwa, li jtina kultura, identità minn fejn hu ġej u kollox. Hija ħasra li għandna wisq ħlejjaq li jew insejnihom, jew qasbis tħajjarna ntuhom isem Malti, jew għax ħfef naqbdu nużaw l-isem terminu Ingliż, jew hemm minnhom anke bil-Latin biss, għax illum il-ġurnata sirna kollox l-importanti xidher fuq il-kodba, però l-identità li inti għandek annimal, jiena għalija li annimal għandu isem Malti diġà qed tassoċjah li huwa parti mill-fawna Maltija, huwa parti minn kultura Maltija sewwa, u jekk titlef dawk l-affarijiet, x'jifdal. Il-ħuttaf ta' fuq l-irdum hija ġabra ta' poeżiji mill-pinna tal-awtriċi Eleanor Vella. It-tim tagħna ltaqa' ma' Eleanor sabiex jitkixxef aktar dwar dawn il-kitbiet li raw id-dawl grazzi lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.
L-istorja titratta dwar l-asfur il-ħuttaf illi sikwit kemm fir-rebbija kif ukoll fil-ħarifa naraw fi Gżejjer Maltin għax qed ipassi bejn l-Ewropa u l-Afrika. As such mhix storja iktar ir-rakkont ta' dawn l-asafar u kif rajthom jiena kif narhom jiena fl-ambjent Malti, ġifieri il-post fejn qegħdin ukoll u x'jagħmel dan l-asfur mill-perspettiva tal-bniedem, ġifieri kif naraw aħna. Fl-istess ħin ukoll qiegħda mill-perspettiva tal-asfur, ġifieri fejn imur, x'jagħmel u għal xiex. Dan l-asfur peress li naraw jittajjar fil-kampanja Maltija u anke fost Binjoli, hawnhekk huwa l-post fejn ġiet ispirata din l-istorja. Proprju għandna t-Torri l-Aħmar warajna, għandna din il-parti tal-kampanja mel-leħija u għandna wkoll l-irdumijiet fil-qrib. Ġifieri huwa post fejn l-asfur il-ħuttaf isib xierkol insetti, fil-qrib ukoll għandna ir-riserva naturali tal-asafar. Allura hemm l-ilma, iktar hemm ċans li jkun hemm insetti u l-asfur iktar hemm ċans li jsib xierkol. L-idea bdiet minn mixja, okay? Hawnhekk niġi ħafna nimxi, però kien żmien sfortunatament il-pandemija ma sarx ma nsemmuhiex u kien żvog li niġu hawnhekk ma kienx ikun hawn nies u konna nimxu u darba minnhom ġiet din il-qata ħutta fuq rasna u bdiet pratikament qudiemna taqsam u tgħaddi u ddur u ttir u hemmhekk kien hemm ukoll is-sens ta' libertà. Libertà li aħna sfortunatament dak iż-żmien ma tantx kellna, jiġifieri ma stajniex insifru f'daqqa waħda naraw dan l-asfur itir kuntent u liberu allura kien xi ħaġa li xtaqna qegħdin nagħmlu aħna u tnislet dak il-ħin stess nislet l-ewwel strofa biex niftehmu hemmhekk. Il-ktieb qiegħed mibni forma ta' poeżija, ġifieri għandna strofi varji ta' 4 versi u ta' 2 versi bi kliem jaqbel fit-tarf proprju anke mirata tfal jisubetta ta' bejn 7 u 9 snin. Qiegħed proprju mibni b'dan il-mod għaliex nagħtu wkoll importanza lejn l-arfin fonoloġiku għat-tfal. Nafu kemm hu tajjeb importanti li t-tfal ikollhom arfin fonoloġiku anke fir-rima minn età żgħira. Allura u anke ġejja minn peress li kont naqra ħafna kotba li tfal tiegħi stess u anke fix-xogħol tiegħi, ir-rima tagħti ċertu ritmu, tagħti ċertu antiċipazzjoni anke ta' x'se jiġri. Brix ħafif u art bellus, ħuttaf ċkejken u gustus, mimli enerġija u kurjuż, dan asfur avventurus. Iżda f'daqqa f'tebqatajn dan inqata' mill-oħrajn. Dbiet ftit mhux ħażin u hekk tar fil-ħin lejn binja ħamra floli bejn it-turretti lab noli. Dar dawra ċirku tont, imbagħad qodos dritt fil-font. Xi grazzja x'ħeffa ta' sfur, ingawduh għal ftit xhur. Is-sogra jwarrab minn fuq l-irdum u hekk qatta ftit miljum f'riserva tal-asafar li għalihom kienet dar. Ma' fjamingi u pispiselli ltaqa' u hemm xtaq li baqa', imma x-xemx bdiet tnin bil-mod u mid-dar kien ftit bot. Bi ftit ferfir ta' ġben ħajħ, ħalla lill-asafar l-oħra warajh. L-aħħar dawra mar-riserva dar u lura għal fuq l-irdum mar. Ġurnata oħra kienet għaddiet u dlonk waqal kwiet u skiet. Żewġ qabżiet fuq ħajt tas-sejjieħ u fi xquq l-irdum mar jistrieħ. Xi drabi, medium wieħed mhux biżżejjed sabiex nistħarġu tema. Il-kittieba li għandna llul, il-fotografa Ġola Kassar u l-mużiċist Kenneth Sacco inaqdu flimkien sabiex jesploraw il-bjuda u t-tifsiriet differenti tagħha. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn il-kitba id fit ma' arti oħra. Il-proġett Bjuda beda mill-imħabba tiegħi għall-abjad ikolli ngħid u minn hemmhekk imbagħad sibt mod kif anki naħdem ma' artisti oħra. Għaliex Bjuda għaliex l-abjad huwa l-bidu biex ngħidu hekk, l-abjad jista' jkun ħafna affarijiet, ħafna elementi u jista' ma jkun xejn ukoll. U allura fl-abjad rajna din
potenzjalità illi tinħoloq xi ħaġa u li anke l-udjenza mbagħad toħloq xi ħaġa. Waqt dan il-proċess kollu ma konna konxi illi l-abjad ma bdejnieħx aħna biex ngħidlek, illi kien hemm diversi oħrajn illi kitbu bl-abjad, illi ħadmu bl-abjad, u allura fittixna anke illi inselmulhom permezz ta' dan il-proġett. U fil-fatt it-titlu Bjuda huwa wkoll it-titlu ta' poeżija ta' Dunkarm Bsajla, u allura dan il-ktieb mhuwiex biss anke ħarsa preżenti jew il-qudiem imma wkoll ħarsa lura f'dan is-sens. Il-proġett Bjuda beda bejn Lien u bejn Kenneth Sakko, fejn ħsibna fl-idea ta' Bjuda u deċidejna li l-punt ta' tluq ta' dan il-proġett ħajkunu il-poeżiji ta' Lien. Lien tatni poeżiji differenti u jiena riflettejt fuqhom, ħadd oġġetti, provajt ritratti differenti bbażati fuq riċerka li konna diġà għamilna. U minn hemmhekk komplejna nespandu l-proġett. Lien mbagħad ħadet l-oġġetti tiegħi u inspirat ruħha mir-ritratti tiegħi u Kenneth ħa l-ritratti u l-poeżiji u krea l-mużika wkoll. Dan il-proġett inħadem fil-qafas tal-Aġenzija Żgħażagħ u allura fittixna wkoll illi naħdmu maż-żgħażagħ biex nisimgħu x'għandhom xi jgħidu fuq dan l-aspett. U allura bejn li kont qed naqra u nisma' u nfittex u nara, fl-istess waqt kellimna maż-żgħażagħ biex naraw xi fisser għalihom u għamilna wkoll stħarriġ. U minn hemmhekk imbagħad bdejt infassal il-poeżiji, bdejt nikteb il-poeżiji, diġà kien hemm xi ideat li kienu nħmew qabel u komplejt niżviluppahom u naġinhom. Minn hemmhekk imbagħad daħlet Ġola Kassar, il-fotografa, illi rat dawn l-elementi ewlenin fil-poeżiji u ħadmet bihom. Meta ħadet ir-ritratti reġgħet ġiet lura għandi, sedattant Kenneth Sakko kien qiegħed jara x-xogħol tagħna jiżviluppa u jaħdem fuq il-mużika u jkolli ngħid allura kien proċess organiku ħafna illi permezz tiegħu ħdimna fi 3 dixxilpini differenti imma li fl-aħħar mill-aħħar jikkumplimentaw ħafna lil xulxin. Meta lestejna x-xogħlijiet kollha, it-tliet xogħlijiet iddeċidejna li naqduh fi ktieb u l-irwol tiegħi kien ukoll li nara li l-ktieb jingħaqad flimkien kif xtaqnieh fil-bidu. Ħarisna lejn elementi differenti, irriċerkajna affarijiet differenti u mbagħad ukoll estendejnieh fil-wirja. Il-wirja kienet esperjenza u dewqa mill-ktieb, iżda l-ktieb l-għan tal-ktieb kien li jiqpa u l-arrej jista' jiqpa jesperjenza il-3 elementi bil-mod ta' kif jixtiequ. Jiena nħobb ngħid meta dak li jkun jikkollabora l-idejat mhux sempliċement jiżdiedu imma jimmultiplikaw, jitriplaw. L-idejat iġibu iktar idejat biex ngħidlek. U dan is-sens kollaborattiv anke bejn mhux biss bejn il-kittieba ma bejn artisti minn oqsma differenti, naħseb li jagħti ħafna nifs lill-kitba u lill-ġeneri l-oħrajn u permezz hekk nistgħu biss nitgħallmu u nikbru jkolli ngħid. Salf Sammut huwa rumanzier b'kodba ta' natura realistika msejsa fuq it-tiġrib tal-ħajja. It-tim tagħna ltaqa' ma' Sammut sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tar-rumanzier. Għalija jiena il-ġeneru ta' ir-romanz itini iktar spazju, itini iktar libertà li nikteb fit-tul u nagħmel id-deskrizzjonijiet tal-karattri kif irrid jien u m'għandix dik il-żamma li jiena kostret f'ċertu limitu. Per eżempju, il-poezija imma il-poeta jkollu tqanqil ta' darba l-emozzjoni li jħossu. Allora jrid jikteb dik, imma fil-romanz inti tivvinta storja inti, toħloqha inti, tiktibha inti, toħloq il-karattri inti u tgħix ma' dawk il-karattri. U tista' tiddiskrivi fit-tul kemm trid inti u m'għandekx limitu. Inti taf xi trid tgħid,
tasal għal dak illi trid tgħid u m'intix bħalma diġà qed miżmum b'ċertu restrizzjonijiet. Ir-romanz jiena qisu għandek pot tal-ħamrija vojta. Imbagħad ikollok żerrija, tiżraħħa, wara li s-saqqija timbet, tibda tixxettel, tikber, issir arbuxel żejr, tarmi l-fjuri li jkun sabiħ. Ir-romanz huwa hekk ikollok moħħok battal. Ġieli ma tkunx taf x'ħataqbad tikteb. Imbagħad jiġik ħsieb, jew inkella xi ħadd ikun għamel xi ħaġa u tiġik il-ħiel tagħha. U tibda tagħmel il-noti, tħażżes, tvinta l-karatteri inti, l-psikoloġija tagħhom, l-istorja u tkompli għaddej bl-avventuri kollha illi ġġib fl-istħajjel li għandek inti. Palma l-ewwel ġibt eżempju ta' il-pot, issa tinġib eżempju bħal dak id-diżinjatur tal-moda tal-ħwejjeġ, illi l-ewwel ifassal libsa. Imbagħad jara wara li tintlibes fejn jista' irraqqa, fejn jista' jġebbed ineħħiwek. Ir-romanz huwa hekk ukoll wara li tikteb inti trid tara li żżomm konsistenza. Li inti ma tkunx f'kapitlu qed tgħid mod u mbagħad f'kapitlu ieħor tkun qed tgħid ħaġa oħra, allura tiżżomm dik il-konsistenza, trid iżżomm li ma jkunx monotonu, illi tnissel interess fil-arrej u li jkun hemm dik l-avventura. Għalhekk għal darb'oħra qalet tal-Bażejra, ħadet nifs il-ġewwa, ħadmet iswaba ta' idea biex jinħallu minn xi ebbusija u qalet lil moħħa li dik trid tagħmilha u tagħmilha tajjeb. Ħarset lejn id-direttur u bras għamlitlu sinjal li kienet all right. Dan mill-ġdid ħabbat il-bakketta fuq il-leġiju, olla jdejh u meta niżilhom Jasmin bdiet iddoq Opus 19 number 4 Nocturne ta' Piotr Tchaikovsky. Jasmin insiet kollox u moħħa u qalba intefgħu kollha fuq il-kordi tal-vjolinċell. Ma kienx qed tħoss li id-dawl kien mixħud kollu fuqha. Jiena temi li nikteb dwarhom huma temi soċjali, ġifieri problemi tan-nies ta' kuljum, ġifieri min qed jaqra ir-romanzi tiegħi mhux qed jgħid dawn huma fantaxxjenza jew inkella fittizji, huma affarijiet li jistgħu jseħħu. Jista' jiġru wkoll dan illi jiena qed nikteb fuq affarijiet iktar soċjali minħabba l-involviment tiegħi li kelli fit trade unionizmu li tani l-opportunità li nżur bosta pajjiżi, lura nara kemm il-ħajja ta' kull pajjiż, kemm hi differenti minn pajjiż ieħor u nara l-iktar li infittex mhux il-pjazzett sbieħ, imma l-traqat imwarbin ta' vera ta' bilħaq jgħixu in-nies fil-realtà. Lura dak li iġanni fl-imkien mar-realtà ta' pajjiżi li jiena nikteb fuq temi soċjali. Ma kienet taf u qed tara xejn u tat waħda mill-aqwa interpretazzjonijiet li qatt ingħatat lil dik il-biċċa mużika klassika ta' Tchaikovsky. Lanqas laħqet temmet l-aħħar nota li ma qamx kulħadd bil-wieqfa u l-applaws dam biex qiegħda. Id-direttur ħaddana miegħu u l-membri tal-orkestra qamu kollha min iċabċab u min ħabbat l-ark mal-vjolini. Jasmin kienet emozjonata ħafna u dmuħ xeref minn ħbub għajnejha. Gian Anton Vassallo jibqa' magħruf l-aktar għal poeżija Il-ġifen Tork. Biss, din mhix l-unika kitba tiegħu. It-tim tagħna ltaqa' ma' Bernard Micallef f'tentattiv sabiex japprezza lil Vassallo aħjar. Wieħed mit-tliet ġeneri ta' Vassallo huwa l-ħrejjef umoristiċi, versi ċajtiera li jgħidu jirrakkontaw storja qasira, ħafna drabi b'annimali allegoriċi, pereżempju waħda minnhom hija il-burqax u l-arusa, illi jintaqgħu far id-dut u li huma żewġ ħutiet kif nafu tal-ibħra Maltin. Li hu interessanti f'daw il-versi huwa l-iskop pedagoġiku ta' Vassallo. Il-letteratura għalih kienet mezz edukattiv u dawn l-ħrejjef f'rakkont qasir ħelu
jaqbdu żewġ tipi Maltin, pereżempju fil-każ tal-burqax u l-arusa, fariddut jaqbdu il-klassi li tipprova tidher ola milli hi l-arusa għaliex għax hija ħuta li tom ftit il fuq mill-burqax u l-burqax. Il-bniedem li ġej minn klassi iktar baxxa imma li f'din il-ħrafa jipprova jeleva lilu nnifsu billi jistaqsi lill-arusa meta se tiżżewweġ għax hija arusa allura hemm paronomasja lob bil-kliem fuq il-kelma arusa. Imma il-ħrejjef hekk jaħdmu. Jien naħseb li Vassallo f'dan il-ġeneru irnexxielu mhux biss jaqbad il-karattru Malti, imma jaqbad ukoll il-lingwaġġ tal-karattru Malti tal-perjodu tiegħu għaliex jibda jimita f'dawn iż-żewġ ħutiet jitkellmu ma' xulxin. Il-burqax jgħidilha kif inti, meta se tiżżewweġ, ma jinteressanix għax jiena kurjuż, sempliċement biex inkun naf. U l-arusa, il-ħuta l-arusa ma ttieħx wiċċ u tibda kważi tajlu inti kollu tistaqsi, moħħok illi tkun taf x'qed jagħmel dan, x'qed tagħmel din. Din hija imġiba tas-soċjetà ta' żmien Vassallo. Il-ġeneru l-ieħor ta' Vassallo huwa l-lirika. Poeżija illi titratta l-kundizzjoni umana, ġeneralment il-kundizzjoni patetika. U f'dit tip ta' poeżija, bil-kontra ta' dak li jagħmel fil-ħrejjef versifikati, Vassallo jagħti ġbijat li iġaluk titħassar lill-bniedem bħala ħlejqa mortali, ħlejqa li tagħmel x'tagħmel taf illi qiegħda tinbidel kontinwament, qiegħda tikber u li iż-żmien minn fuqha għaddej. Waħda mill-isbaħ poeżiji f'dan il-ġeneru hija ż-żurija. Ħafna Maltin jafu l-bidu ta' din il-poeżija u żmien ħelu kif għaddejtli, żmien ta' meta kont blaħtija, it-tifkira biss ħallejtli biex il-lejra nħoss għalik. Ma kif f'daw l-erba' versi, wieħed jinnota teknika verament straordinarja. Il-poeta qed jindirizza l-żmien bħalli kieku iż-żmien huwa persuna kattiva. Iż-żmien huwa personifikat. Barra minn hekk f'dil poeżija lejn tmiema, iż-żmien jiġi ppreżentat bħala dan il-ħallil illi jiġi bis-serqa u joħodlok ħajtek anki waqt illi qed tifraħ biha u qed tgħixha. U forsi l-iktar mument kommoventi fil-poeżija, qed ngħidan għaliex is-sentiment huwa l-appell ewlieni ta' daw il-poeżija, l-iktar mument interessanti fil-poeżija huwa l-għarfien ironiku li aħna narfu l-għena taż-żożija u tal-żurija meta ikunu għaddew. Bil-implikazzjoni li Vassallo jagħmilha kemm il-darba fil-poeżiji tiegħu li l-għena tarfu biss wara li jkun spiċċa. Il-ġeneru l-ieħor ta' Vassallo huwa l-poeżija epika. Jiġuna f'moħħna naturalment il-Ġiven Tork, Mannarino, bidu Malta u ġensa, tifħira lil Malta li għamlet żmien kważi taqdi l-funzjoni ta' innu nazzjonali. Dawn il-poeżiji kienu imnebħa wkoll mill-interess storiku ta' Vassallo, però mill-ġdid għandhom teknika li tiddistingwihom kemm mill-istorja kif ukoll mill-ġeneri l-oħrajn. Pereżempju, Vassallo fil-poeżija Mannarino jiddramatizza il-figuri storiċi. Jiġifieri jippreżenthom bid-diskors tagħhom iktar milli brakkont tiegħu u allura il-poeżija tinħass qisha qed tiġi drammatizzata, qisha qed tittella fuq palk dak il-ħin waqt il-qari tagħha. Huwa interessanti wkoll dal-istil għaliex il-mument storiku jagħmlu attwali. Jiġifieri waqt il-qari idaħħal lill-qarrej fil-kuntest, fil-ġrajja, fl-imġiba, fil-ċirkustanzi kollha tal-mument storiku. L-armla. Bil-hemm bil-biki
id-dinja wisq mimlija. Għodwa ma tisbaħ li ma jibki ħadd, kif koljum nara jien u drabi fija. Daqqa dak, iżda kulħadd kellu għandu jew jkollu iweġġa' qalbu. U ħadd ma jgħid ma bkejt, ma nibki qatt. Min dak lem, min dak loġieħ isalbu. Ini min jista' fis jeħles minn hemmu u fih ma jibqa' sakemm wisq jgħalbu. Fost l-akbar wiġa l-qalb li nistgħu nsemmu, jien nara meta r-raġel titlef mara. Li kienet biss titgħajjex barqu u demmu. Dit-telfa hi wisq li minna jiġi wara u ħaġa triet. Fqira, miskina, fuq ulieda, min qatt jista' jsabbara. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.